Ċifri maħruġa mill-NSO jikkonfermaw ix-xejra kostanti xahar wara l-ieħor ta' żidiet fil-prodotti bażiċi tal-ikel. Fil-fatt l-aħħar statistika tikkonferma żieda oħra fir-rata tal-għoli tal-ħajja. L-inflazzjoni għal April 2019 żiedet għal 1.91%. L-aktar ħaġa inkwetanti hija li x-xahar li għadda kien hemm żidiet fil-prezzijiet ta' prodotti u servizzi varji. Apparti żieda qawwija fil-prezz tal-ikel, kien hemm żidiet fi spejjeż relatati mad-dar, trasport, saħħa, kura personali, xorb kif ukoll il-prezzijiet ta' diversi servizzi. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija ilu xhur jisma' l-karba tal-familji dwar il-pis tal-għoli tal-ħajja u kif dan qed inaqqar mid-dħul tagħhom. Bosta ħaddiema bidħul pjuttost tajjeb ukoll qed isibuha diffiċli biex iwasslu sal-aħħar tax-xahar. Miċ-ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika joħroġ ċar il-fatt li hemm spejjeż oħra li qed jiżdiedu għall-familji u dawn jinkludu l-ikel li jinxtara mit-takeaways, spejjeż relatati ma' mediċini, kif ukoll spejjeż marbuta ma' trasport bħal prezz tal-fuel. Fost il-prodotti essenzjali li żdiedu fl-aħħar xhur kien hemm il-ħobż, il-jogurt, il-ġobon, il-ħalib u anki l-pastizzi.